L-inflazzjoni qawwija li qed ibatu n-nies fil-kera u fil-prezzijiet ta' djar hija riżultat ta' ekonomija li qed tikber biż-żieda fil-popolazzjoni u mhux fil-produzzjoni. Dan qalitu Kristi De Bono, kelliema għall-ekonomija waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn innutat li żidiet fil-prezzijiet tal-kera u tal-proprjetà residenzjali huma riżultat dirett tan-nuqqas ta' pjanar fit-tul mill-Gvern li naqas li jagħmel studju serju fuq l-impatt taż-żieda fil-ħaddiema barranin. Din iż-żieda se jkollha effett fuq il-kirjiet, il-pagi, l-infrastrutturi u l-ambjent. Dan fid-dawl li l-ħaddiema barranin qed jiżdiedu b'10,000 fis-sena u meta l-Gvern qed jippjana li jdaħħal 40,000 ħaddiem ieħor, deċiżjoni li se twassal għal żieda ta' 90,000 ħaddiem fi spazju ta' 9 snin, mingħajr ma sar studju dwar l-impatt li dan se jħalli fuq il-pajjiż. Skont ċifri li rajna fil-medja f'dawn l-aħħar 3 snin u nofs, jiġifieri mill-2014 l-hawn, il-prezzijiet tal-kirjiet tal-proprjetà żdiedu b'150%, jiġifieri b'aktar mid-doppju u nofs biex inkunu eżatti. Il-kelliem għall-akkomodazzjoni soċjali Ivan Bartolo irrefera għall-impatt soċjali li qed jinħass u għan-numru ta' nies jiżdiedu li qed jgħixu f'akkomodazzjoni mhux adegwata fosthom f'garaxxijiet mingħajr servizzi bażiċi. Huwa semma wkoll statistika tal-Eurostat li qed turi li wieħed minn kull 10 f'Malta qed jaqgħu lura fil-ħlasijiet tal-kera jew tas-self mal-banek. Huwa qal li 20% tal-Maltin issa qed jgħixu fi proprjetà mikrija u għalhekk mhumiex sidin ta' darhom. Ġurnal lokali l-Orizzont milux propju fis-6 ta' Marzu li għadda kwotat illi propju 190 persuna jgħixu taħt l-art. Hemm min illi huwa wkoll anki espert f'dan il-qasam illi jgħid illi hemm ma' 900 ruħ illi jgħixu f'garax. Il-Partit Nazzjonalista jemmen li kemm jista' jkun il-Maltin u l-Awċin għandhom ikunu sidin ta' djarhom u kien bena diversi proġetti ta' housing fil-waqt li l-Gvern Laburista għadu għamilx proġett wieħed ta' housing. Sadattant fl-aħħar sigħat il-Federazzjoni tal-Aġenti tal-Proprjetà wissiet li minkejja li l-Gvern irid iġib 60,000 ħaddiem barrani f'sena ma ħasibx fejn se joqogħdu. L-istess federazzjoni wissiet li għexieren ta' eluf ta' Maltin u barranin fis-snin li ġejjin qed jirriskjaw li jinħarġu minn residenzi li jikru għax ma jibqgħux jifilħu jħallsu l-kera.